għalek mal-qawma niksbu r-rebħa f'saltna Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Grazzi lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U til-eżis l-lum qegħdin nofrdi l-Quddisa għar-Ruħ Robert Ferrante. U biex nitħejju tajjeb għal din laqgħa ma' Ġesu, ejjew issa nippreparaw ruħna għal din laqgħa fil-kelma u fl-Ewkaristija billi nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasni. Int li sirt bniedem bħalna u salvajtna, mulej ħnina. Int li mittalina fuq is-salib, Kristu ħnina. Int li ftaħtilna triq tas-sema, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla bl-ilma tal-Magħmudija, inti tajt ħajja ġdida lil dawk li jemmnu fik. Żomm taħt il-ħarsin tiegħek lil dawk li twildu mill-ġdid fi Kristu biex joħorġu rebbieħa fuq kull ħażen u jibqgħu fidili fil-grazzja u l-barka tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien il-Knisja kienet fislin fil-Ludija u l-Galileja u s-Sammarija kollha. Kienet dejjem tikber u timxi l-quddiem bil-biża' tal-mulej u tiżdied fl-att bl-għajnuna tal-Ispirtu Santu. Ġara li Pietru huwa widur dawk l-inħawi kollha niżel ukoll għand il-qaddisin li kienu joqogħdu l-idda. Hemmhekk sab raġel mifluġ jismu Enea li kien ilu 8 snin mixħud fis-sodda. Pietru qallu: Enea, Ġesu Kristu ifejkek, kum u ifrex is-sodda inti stess. U dak minnu fih kam. In-nies kollha li kienu joqogħdu fl-idda u f'Saron rawħ u daru lejn il-mulej. F'Ġaffa kien hemm waħda mid-dixxiepli jisimha Tabita, isem li jfisser għażiela. Kienet mara tagħmel ħafna opri ta' karità u għemejjel tajba. Ħabat li f'dawk il-ġranet mardet u mietet, keffnuha u keduha fil-kamra ta' fuq. Billi l-idda tiġi qrib Ġaffa, id-dixxiepli meta semgħu li Pietru kien hemm, batulu żewġ tirġiel jitolbuh u jgħidulu: Iddumx ma tiġi saqanna. Minnu fih Pietru kam u telaq magħhom. Kif wasal telluh fil-kamra ta' fuq, u r-romol kollha daru miegħu jibku u juruh lill-biesi u l-mnatar li kienet għamlitilhom Tabita meta kienet għadha magħhom. Pietru bat il-kulħadd il-barra u niżel għall-kub teħ jitlob. Imbagħad dar lejn il-katavru u qal: Tabita qum. Ifetħat għajnejja u malli rat il-Pietru qamet bil-kera. Pietru ta' idu u qajjimha, sejjaħ imbagħad il-qaddisin bir-romol u tajilhom ħajja. Ġaffa kollha saret taf b'dan u ħafna emnu fil-mulej. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien: x'inrott il-mulej għal-ġid kollu li jagħmel miegħi? X'inrott lill-mulej għal-ġid kollu li jagħmel miegħi? Nolli l-kaġġ tas-salvazzjoni u isem il-mulej insejjaħ: x'inrott lill-mulej għal-ġid kollu li jagħmel miegħi? Intemm lill-mulej il-wedit tiegħi quddiem il-poplu tiegħu kollu, għażiża f'għajnejn il-mulej hi l-mewt tal-ħbieb tiegħu. X'inrott lill-mulej għal-ġid kollu li jagħmel miegħi?
Iva mulej, jien qaddejtijek bin il-qaddejja tiegħek. Int ħallejt li l-irbit tiegħi lilek noffri sagrifiċċju ta' ratti l-ħajr u isem il-mulej insejjaħ. X'inrot lill-mulej għal ġid kollu li jagħmel miegħi? Alleluja, alleluja, alleluja. Il-klim tiegħek mulej huwa spirtu u ħajja. Inti għandek il-klim tal-ħajja ta' dejjem. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien, ħafna dixxipli ta' Ġesu meta semgħuh jitkellem fuq il-ħobs tal-ħajja qalulu qiebes dan il-kliem. Min jiflaħ jisimgħu. Ġesu intebaħ waħdu li d-dixxipli tiegħu kienu qegħdin igergru fuq hekk u qalilhom dan il-kliem qiegħed ifixkilkom, mela xi tgħidu kieku kellkom taraw lil bin il-bniedem tila fejn kien qabel? U l-ispirtu li jagħti l-ħajja, il-ġisem ma jiswa għal xejn. Il-kliem li jien qedtilkom huma spirtu u ħajja. Iżda hemm xi wħud fostkom li ma jemmnux. Għax Ġesu kien jaf sa mill-bidu min kienu dawk li ma jemmnux u min kien dak li kellu jitradih. Wissokta jgħidilhom, kien għalhekk li jien qedtilkom li ħadd ma jista' jiġi għandi jekk il-missier ma jagħtihx li jiġi. Minn dakinhar bosta mid-dixxipli tiegħu telquh u ma baqgħux imorru warah. Imbagħad Ġesu qal lit-tnax, tridux titilqu intom ukoll. Wieġbu Xmon Pietru, mulej, għand min imorru. Int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Waħna minna u għarafna li jient il-qaddis ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu tal-lum ikompli jagħtina d-dawl fuq il-mixja tagħna, fuq ir-relazzjoni tagħna ma' Alla. Kif kontinwazzjoni mal-Vanġelu tal-bieraħ, hekk dal-Vanġelu jerġa' jfakkarna fuq it-tagħlim li ta' Ġesu fuq l-Ewkaristija li ġismu u ikel tas-sew u demmu u xorb tas-sew. U issa qegħdin naraw lil Ġesu jinduna bid-dubji li kellhom in-nies. Kienu fejnu, kienu komdi marru warah għax tawhom biex jieklu b'xejn għax kien qed jagħmel il-mirakli, għax kienu wkoll qed jispirahom jagħtihom tagħlim sabiħ. Però mbagħad meta beda jgħidilhom tagħlim aktar profond, tagħlim li ma nistgħux nifhmuh bil-kalkoli tagħna l-bnedmin kif jista' jkun dan bniedem se jagħti lilu nnifsu bħal ikel, bħala xorb, hawnhekk in-nies jibdew jitħawdu. Però Ġesu x'jagħmel? Kieku Ġesu kien politikant, kien jieħu l-istatistika u kien jgħid tara n-nies qegħdin jitbedu u kien ibiddel l-istrateġija. Għax l-iskop tiegħu kien ikun li joġob lin-nies u mhux joġob lil Alla. Però Ġesu x'jagħmel? Ġesu jibqa' mat-tagħlim li kellu jagħti, jibqa' jgħid il-verità u jgħid li l-verità ġejja minn Alla. U l-istess jista' jiġri fil-ħajja tagħna. Ħafna drabi aħna nkollha bżonn nieħdu deċiżjonijiet jew ħadna deċiżjonijiet kemm f'affarijiet żgħar, kemm f'affarijiet kbar tal-ħajja tagħna. Il-kriterju x'qiegħed ikun? Il-kriterju biex jien nieħu deċiżjoni x'qed ikun ir-rieda tal-Alla, x'inhi r-rieda tal-Alla? Jew x'fettilli jien skont il-kalkoli tiegħi. U din l-attitudni rridu nibdewha minn nkunu żgħar, mod speċjali l-ġenituri u n-nanniet fir-relazzjoni tagħhom man-nepotijiet. Meta jibdew jikbru 11, 12, 13 sena,
nibdew ngħidulhom x'tixtieq issir la tikber. Aktar milli x'tixtieq issir int, għax jekk x'tixtieq issir xi ħaġa int, tista' tirrendi ruħha għal proġett personali l-ħajja. Imma immaġnaw bdew nsaqsuhom Alla x'irid minnek la tikber. Għal xiex qed isejjaħlek. Walla ma jsejħilniex biss f'każi ta' ħajja reliġjuża, ta' saċerdozju, ta' affarijiet hekk, kull vokazzjoni isejħa. Anke jekk jiġi xi ħadd biex jiżżewweġ. Mulej, din il-girlfriend li qiegħed magħha hi għalija tixtieq Alla mhux se jtina sinjali ta' barra minn hawn, imma li nħalluha f'idejh u li ndaħlu lilu fid-deċiżjonijiet tagħna jista' jispirana ħafna. U nibqgħu għaddejn il-ħajja tagħna kollha d-deċiżjonijiet il-kbar. Inġib tifel ieħor fid-dinja tifel oħra jew le. X'għandi naf dik ċirkustanza? Jekk ir-raġel qalbili, jekk il-mara qalbitieli, x'għandi nagħmel? Ħafna drabi aħna nieħdu post Alla fil-ħajja tagħna u problema żgħira ta' djufija inkabruha u inkabruha u inkabruha għal xejn biex nuru xturna. Però Ġesu jistedinna dejjem biex inħarsu lejn l-affarijiet bil-għajnejn ta' Alla u mhux aħna niġġudikaw aħna u nagħmlu l-affarijiet kif ifetlinna moħħna. Jekk hawnhekk nisemgħu ħafna nies, jien ngħid għalija 99% tal-problemi li tisma' huma tort tal-individwu. 99% tal-problemi li niltaqgħu magħhom jew minħabba li għax pretendejna affarijiet oħrajn, jew għax provajna niddettaw lil Alla x'kellu jagħmel, għax ma niċċettawx il-proċess tan-natura, għax ma naċċettawx li nistgħu nisbaljaw. U meta ma naċċettawx dan l-affarijiet, noħolqu affarijiet akbar, problemi akbar. U hawnhekk Ġesu qed jistedinna biex f'kull ċirkustanza tal-ħajja tagħna nitalmu dejjem aktar nafdaw f'Alla fir-rida tiegħu minn komplu mexxi ngħixu ħajjitna mhux bil-kalkoli umani biss, imma f'telqa f'idejh biex is-saltna tiegħu tkompli tinxteret fuq l-art. Fiskiet nitolbu fuq dan. U issa nqum bil-wifqa biex irresqu t-talbit tagħna il-missierna tas-sema. Tolbuk Missier ħanina l-Knisja, l-Papa, l-Isqifijiet, tas-Saċerdoti biex il-Knisja tkompli dejjem tkun fidila lejk u lejn it-tagħlim ta' Ġesu. Nitolbu. Tolbuk Missier ħalina l-koll għal kull wieħed waħda minna biex immexxiha mill-Ispirtu tiegħek narfu nagħmlu aktar dejjem ir-rieda tiegħek. Nitolbu. Resqulek Missier ħanin il-Pellegrini kollha jiġu jżuru dan is-santwarju, dawk li qed isegwuna permezz tal-mezzi soċjali, mo speċjali dawk li huma għaddejjin minn xi diffikultà. Nitolbu. U issa fiskiet jew resqu talbna il-missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Tolbuti bis-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox.
fil-glorja ta' ismu, aħtiġi tagħna u ta' Knisja mqadsa kollha tiegħu. Ħen mulej għall-familja tiegħek, wilqa l-offerta li qiegħda tagħmillek. Għatija l-għajnuna u l-ħarsin tiegħek biex ma titlifx il-grazzi li qalet u tasal għallena ta' dejjem fis-sema. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira tas-sew mulej, tajjeb ta' ġi tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U bl-offerta tal-ġisem tiegħu fis-sagrifiċċju veru tas-salib, temm is-sagrifiċċji kollha ta' qabel. Waqt li ntelaq f'idejk għas-salvazzjoni tagħna, sar għalina l-qassis l-artar u l-ħaruf. Għalhekk f'da l-ferħ tal-għid imxerred ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinxġulek innu ta' glorja u bleda itennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smawiet. Imbierek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna fl-ola tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr, qasam tal id-dixxibli tiegħu qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara lik laħar kalċi reġrat il-ħajr, tal id-dixxibli tiegħu qal: ħudu u xorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, nħabru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-feħl awmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-awmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġ tas-salvazzjoni, u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jenna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar f'Robert Ferrante, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għatlina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Ġuseppi, l-Apostli u l-Qaddisin kollha, li jgħix fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna,
bħalma naħfru bil-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrij, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatijas li mulaqda li int trid fija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf tal-Alla. Ħna lina. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet ta' d-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu. Imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sema disnijek. Alleluja, alleluja. Int li ħlaqti sema u l-ard, Alla kbir mulejn tal-għaloni, sultan għawi, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li semqa disnijek. Salvatur li fdejtna l-kol, int li tina ħajja u ta' maġnida. Għaddis għawi, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li semqa disnijek. Alleluja, alleluja. Int mulej li tħobna l-kol, ħares lejna bħarsa kollha ħnina. Kollok tieba, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li semqa disnijek. Alleluja, alleluja. Nitolbu. Xerred dejjem mulej il-ħnina tiegħek fuq dawk li jint salvajt u żommhom taħt il-ħarsin tiegħek
biex daw kollha li nfdew bil-passjoni ta' ibnek jibqgħu iġarbu l-ferħ tal-qawmin tiegħu u li jgħixu saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Maria jiframutena, Alleluja, għax li inti stalek tkunu